George Vital Zammit, l-awtur tal-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista, spiċċa jkorreġi l-iżbalji tiegħu stess li hemm fih wara li dan ġie ppreżentat b'tant pompa mill-kap Alex Borg fil-bidu ta' din il-ġimgħa. F'konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie ffaċċjat bil-mistoqsijiet inkluż minn One News, Vital Zammit li wkoll hu kandidat nazzjonalista tfixkel meta ntalab u wieġeb dwar żball wieħed minn ħafna li jinkludu l-fuljiet tal-Partit Nazzjonalista dwar suppost niċeċ ekonomiċi ġodda. Alex Borg fl-aħħar jiem għall niċċa ekonomika dwar l-ispazju li qed jipproponi se tiġġenera 100 miljun euro. Din l-investiment ta' 12 miljun euro fuq medda ta' 5 snin mistennija trendi madwar 100 miljun euro fuq medda ta' 5 snin fl-ekonomija Maltija. Minkejja dan fil-programm elettorali tal-PN hemm miktub li din in-niċċa se tiġġenera 500 miljun euro, jiġifieri diskrepanza ta' 400 miljun euro minn dak li semma Alex Borg. Fid-dawl ta' dan One News spiċċa affaċċja lil George Vital Zammit b'dan l-iżball li spiċċa kellu jammetti li ċifra fil-programm elettorali hi minfuħa. L-ewwel mistoqsija hija fuq il-proposta ta' New Space. Hawnhekk għandi karta mill-manifest elettorali tagħkom li ktibt inti stess. Waħda mir-ritratti turi li se tkun qed tiġġenera 100 miljun, fil-ritratt li ħoret tajt li se tkun qed tiġġenera 500 miljun. Issa, tista' jekk jogħġbok tgħidli li ma' ċifra hi korretta minn dan ir-ritratt għax iċ-chatbot tiegħek ma qallix. Idħol fil-programm tagħna 100 miljun, idħol fil-portal u tara 100 miljun. 100 miljun. In-nuqqas ta' preparazzjoni u kompetenza tal-PN komplet tidher waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet, kif Vital Zammit ma kienx jaf iwieġeb mistoqsija mit-Times of Malta dwar fejn se jibnu skola li għadhom kif ħabbru. Nixtieq inkompli fuq il-mistoqsija tal-kollega rigward fejn ħajinbnew daw l-iskejjel għal dik l-iskola tal-istim, dik jekk għandkom xi idea fejn ħatinbena. Tissaqsini għandek identifikat eżattament post, dak huwa post li jiġi identifikat meta wieħed ikun sa jibda l-implementazzjoni. Fit-tmiem il-konferenza l-istess ġurnalista ta' dan l-istazzjon staqsid dwar il-ment li jagħmel is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Charles Bonello wara li l-programm Popolin fuq ix-xandir nazzjonali irrefera għal proposta tal-pompa tal-petrol f'nofs il-Mediterran kif ippreżentata minn Alex Borg. Letteralment, petrol station f'nofs il-ħawja tal-Mediterran. Il-Partit Nazzjonalista spiċċa tilef dan l-ilment quddiem l-awtorità tax-xandir, iżda aktar minn hekk bl-ilment ta' Charles Bonello derċar li l-Partit Nazzjonalista kien qed jilmenta minn kliem Alex Borg innifsu. Għalhekk One News staqsa lil Vital Zammit jekk jaqbilx ma' dak li għamel Bonello fejn indirettament rema lil kap tiegħu stess. Vital Zammit weġibna hekk. Jekk naqbilx ma' Charlie Bonello mas-Segretarju Ġenerali Ole, saqsi lilu jiena il-Segretarju Ġenerali għandu l-opinjoni tiegħu jiena saqsi lilu.